Permezz ta' skema restawr tal-bastimenti, sajjieda Maltin u Għawċin ser ikunu qed igawdu minn massimu ta' €2,700 fondi nazzjonali biex jagħmlu manutenzjoni professjonali tal-bastimenti tradizzjonali tas-sajt. Fis-qarrija mill-Ministeru għas-Sajt intqal kif is-sena li għaddiet gawdew 90 sajjied minn investiment ta' aktar minn €100,000. Din is-sena huma eliġibbli għal din l-iskema 247 bastiment li huma kollha tal-injam u maħduma qabel l-2007. Dawn jinkludu l-Luzzu, il-Kajjek, il-Firilla, il-Fregatina u l-Bimbu. Il-Ministru Anton Refolos qal kif din l-iskema ser tiggarantixxi li dawn il-bastimenti tradizzjonali Maltin nibqgħu narawhom jagħmlu parti minn flotta ta' bastimenti tas-sajt f'pajjiżna. Is-settur tas-sajt għandu aspett tradizzjonali qawwi u l-viżjoni ta' dan il-Gvern hija li nħarsu dan l-aspett tradizzjonali. Id-direttur tad-Dipartiment tas-Sajt, Dr. Alicia Sajt, stqarret kif din l-iskema ser tkun ta' għajnuna kbira għas-sajjieda. Din l-għajnuna li se nkunu qegħdin nagħtu lis-sajjieda se nkunu anke qed nagħtuhom serħan il-moħħ b'dan il-mod sabiex ikunu jistgħu jkopru l-ispejjeż fejn jidħol l-injam, żeba' u dak kollu li għandu x'jaqsam mar-restawr ta' dawn id-dajjes. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema huma mistennija jiftħu f'April biex sa' Novembru id-Dipartiment jibda jirċievi l-irċevuti fiskali tan-nefqa li tkun saret f'manutenzjoni.